madwarek تبقى عدية تدور للين تخصك من تيش من الأوخ مقطوخ من ريالتا تسكوبري من انتي تدوبي تا كولوش داك اللي تخص تبزالي يم جو فيك مويش نورماليتا فسكيت البوت في كامارتك السيب تساوم منيت من قلب الظلام بحال طايرة هالسطير الفوق السيب الوينز تنسى في طريق ليدنيا أخرى تيخو الحياة في الآخر تبدأ تعيش من قلب صحاب نراوك فوق دنيا أخرى سيب الكين ألف سماويت بحال قلبة تدي تعطي الحياة في الآخر انت بتعيش الدنيا في خيات انت تستطخب للمنتريد تخصك لي انت من الأور اتعيش الفيريتا في سكيت البوت في كامارتك لما تلعب اللوجي انت مدير داك اللي تساوين من قلب الظلام بحال طايرة هالسطير الفوق السيب الوينز تنسى في طريق لدنيا أخرى تيخو الحياة في الآخر تبدأ تعيش من قلب صحاب نراوك فوق دنيا أخرى سيب الكين ألف سماويت بحال قلبة تدي تعطي الحياة في الآخر انت بتعيش يا تزمين انت قاهم الدعوة اللي تريتي بحال ضمك توريني اللي انت عليكم سبتك لشتات دنيتك صريخة شعفة تنجملها في الأرض هل طايرة هي ساتيرت في دنيا أخرى بديت تيخو الحياة في الأحر انت بديت تعيش فسكيت البوت في الأحر انت تعيش لما تلعب فسكيت البوت Marlon, nitpaxxa nismaħħa di kanzunetta kemm sabiħa. Grazzi ħafna. Merħba fuq is-sufan taranjissa, Marlon. Kemm għandi affarijiet nsaqsik? Bniedem interessanti, bniedem biex ngħidlek a man of many colors. Marlon. Awtur, kantant, preżentatur, bniedem erudit ħafna. Nilbes ħafna kwiepel jiena, Joseph. Forsi mhumiex kwiepel huma parti mill-personalità tiegħek. Għax kappell forsi xi ħaġa li tneħħiha. Imma dawn huma dak li jaġen u jagħmel il-personalità sabiħa tiegħek. Grazzi ħafna. Meta tħares lejn il-mera, Marlon, x'tara lil min tara? Minu Marlon? Huwa da bnedem li dejjem raħid bissem, huwa da bnedem romantiku. Jew minu għidilna. Ara, jiddependi di meta ħares lejn il-mera x'nara, jiddependi l-ġurnata. Għaliex daqqa ħossni Marlon u daqqa ħossni Lon. Ħan nispjega naqra din, ħan nispjega Marlon u ftit. daqqa Lon, tajjeb. Mela, jien ovvjament it-telespettaturi hawnhekk jafuni bħala Lon. Għaliex dak huwa jgħidu l-stage name tiegħi. Imma jien ovvjament il-mami semmitni Marlon. Lon huwa jgħidu il-persuna huwa l-isem li nuża fuq it-televiżjoni. U ġi għaliex jiena meta kont nistudja barra u kont nasabixxi barra, kien jgħiduli Malin u kienet iddejjaqni Malin. Allura għamilta Lon biex hekk ikunu jistgħu jgħiduha. Mela jiena rrid ngħidlek Marlon, Malin, jew Lon. Mela,
li trid basta mhux Marlon. Marlon jew Lon. Lonna, x'toġobni Lon. Tajjeb. Fresh and funky vera. U għatlek skont meta tarani għaliex meta nkun naqra hekk glamorous bħallum inħossni Lon. Imma meta nkun hekk id-dar u ma' nies qrib tiegħi tal-familja nkun Marlon. Sejna Marlon, vera ġobni Marlon Brando. Għandek, naħseb wara xi ħadd ġejt. Wara Marlon Brando, għax il-mammi tiegħi kien jaġobha ħafna bħala attur u xejn. Jem naqra ta' xik u xvera. Ekku. Marlon, Lon, li tixtieq inti. Lon, meta tħares lura kont għadek tifel żgħir, x'kont toħlom li ssir? Naħseb kont noħlom li nsir kollox barra dak li nagħmel illum għaliex meta kont żgħir jiena u ovvjament imbagħad bdejt nikteb u bdejt nara f'x'nista' nsir meta dejjem xtaqt insir artist u jkolli x'naqsam mal-medja u mal-arti dak iż-żmien dejjem kien jgħidulna ma x'ħad tagħmel ma tistax ikollok ma jistax kollok xogħolok fil-medja u fl-arti. U jisek ħafna tibda tisma' minn hemm, tibda tisma' minn hawn, u jisek tibda temmina. Imma xi ħaġa ġofija dejjem kienet tgħidli isma' għandek bżonn tikteb, għandek bżonn tpenġex, jien ovvjament studjajt arti fiżiva, għandek bżonn taqsam l-esperjenzi tiegħek u ħdimt għalija għamilt ħafna xogħlijiet ta' f'ħajti ġifieri da mhux l-ewwel xogħol tiegħi, jiena minn kollox għamilt. Semmihom. Ara, l-ewwel xogħol tiegħi kien Mastru Daxxa. Mastru Daxxa. Iva. Għalka ma tax nidarbuċ għal-Mastru Daxxa, ma Mastru Daxxa kien. Tajjeb, Diġà waqaft li. Kont naħdem ġoħwienet bħala sales person kemm ġoħwienet u anki fuq barra. Għallim. Kont għamil żmien naħdem model kienu jpenġuni. Kont ħafna irqaq minn hekk sewwa. Jiġifieri għamilt ħafna xogħlijiet qabel. Daw li jagħmlek speċjali. Kollha tawni l-esperjenza u bis-saħħa tagħhom. Dejjina nemmen li ma kull min tintaqa' ma kull xogħol li tagħmel u kull esperjenza dejjem ħadd titgħallem minnha. Għalija meta nħares lejk nara bniedem mhux se ngħidlek intellettwali għax wara ma tiġobniex dik il-kelma, imma bniedem sħiħ. Bniedem li meta tkellmek tista' tkellmek fuq ħafna affarijiet u taf li minn ħalqek se joħroġ is-sens. Nipprova. Min fejn ġiet dan l-imħabba lejn knowledge, lejn l-erf? Għax jiena persuna li jinteressani kollox. Jiena mhux pereżempju ħankun jgħat inqallef fuq it-televiżjoni jew inkella nkun jgħat YouTube jew hekk, ħajkun hemm xi ħaġa ngħid da ma jinteressanix, pereżempju bħala suġġett. Jien insertajt wieħed minn dawk li jinteressani kollox. U minn meta kont żgħir, ommi tal-familja kienu jgħidu li tellerita x'kont ngħid ħafna u wieħed kollu nistaqsi għax hekk kienu qed jgħidu xi ħaġa u ma fimtix. Irrid nkun nafa, jiena mhux ħankunu qegħdin nitkellmu fi grupp. Se nistaqsih telef. Xi ħadd ħajjgħid xi ħaġa ma nifhimx u nitħaq ta' parsi film. Inti. Fimni, nixtieq ngħid li hemmhekk jismani Roberto ma tantx jieħu pjaċir għax immejr ħafna jien iva. Is-song issa ħankun naqraw daċi miegħek. L-ewwel song li kellek hija song b'tema b'saħħitha ħafna. Tkun komdu bis-sesswalità tiegħek meta anke tkanta din il-kanzune. Ija, jiena minn dejjem kont komdu ġifieri minn meta bdejt inħoss it-tibdil. Ovvjament dejjem ikun hemm dak il-perjodu fejn tkun imħawwad u li jkun perjodu ta' biża' wkoll, ġifieri hija xi ħaġa normali. Imma jiena kont lucky biżżejjed illi mhux biss aċċettawni tal-familja tiegħi, imma li jiena kont komdu biha nnifsi għaliex xi kultant aħna nitkellmu meta nitkellmu fuq is-sesswalità. Noqogħdu ngħidu imma kieku tal-familja u hekk mhux tal-familja biss. Jiena naf min anke kellu problemi miegħu innifsu għaliex ma kienx iħossu komdu. Jiena nemmen li jekk inti ma tħossux komdu tista' taħdem fuqha u ssir tħobb lilek innifsek. Jiena nemmen li l-iżjed ħaġa importanti hu li tkun komdu bik innifsek. U jiena kont lucky li minn dejjem kont komdu biha nnifsi. Tħobb lilek innifsek. Ekk mhux fimni jkun hemm waqtiet ġifieri għax jiena m'iniex xi superhero min jisma' nitkellem ukoll il-waqt tiegħi wkoll il-ħżien għax da ma jistax ikun inti dejjem tkun on a high, dak kulħadd għandu l-ħajżu. Marlon, ġieli rabja, ġieli taqbiżlu għaliex nara kalm ħafna. Taqbiżli ħafna jien. Jara, jiena għandi taqbiżli fejn ma jkollix taqbiżli.
Iġbiri meta jkun hemm Nafx affarijiet ħabħalek. li għandhom għalfejn qabżu ili, ħafna drabi nibqa' niġma u nipprova forsi ġili nkun il-voice of reason u hekk. U mbagħad tgħid li farka li ma jkollix għalfejn taqbiżli u nisbroffa, ma naħseb għax nkun ili niġma. Mela, qed insemmu l-kodba. Ktieb li kieku tgħidli Joseph da trid bil-fors taqrah. Hemm ħafna kotba, pereżempju Normal People ta' Sally Rooney illi naħseb li huwa ktieb illi kulħadd għandu jaqra ħajlek għalfejn. Għaliex il-mod kif Normal People ta' Sally Rooney. Il-mod kif tikteb il-karattri illi law ma tajbin biss, law maħżina biss, ġveri memx villains jew memx nisli huma il-verità wara kollu. Imma il-verità, ġveri il-mod kif tikteb il-karattri nemmen illi tant umani il-karattri waqt li qed taqrom jew tqabbilhom miegħek, jew tqabbilhom ma' xi ħadd li taf. Normal People. Ekku, u meta il-kodba tiegħi jew naqrawhom ukoll. Hemmhekk kont ġej, hemmhekk kont sejjer propjament. Għajdi naqra, għax inti għandka pubblikajt il-kodba. Iva, sissa pubblikajt 3 kodba u għandi iżjed ovvjament ġejjin. Mistoqsija forsi hija ovvja, ġifieri imma forsi klixxe, ma kieku jiena kelli pubblika ktieb inħossni vera sodisfatt u vera gbur bi għan-nifsi. Ara, meta jien l-ewwel ktib li pubblikajt mit-telfisem ieħor kont sottomettejt il-manuskritt qabel ġifieri meta kont ktibtu qabel ma ġie publikat, kont sottomettejtu għal kompetizzjoni. Kompetizzjoni tal-konkors ta' kitba letteratura żgħażagħ. U mbagħad kont irbaħt u mbagħad wara fittix pubblikatur. Jiġifieri l-ewwel ferħa kienet qabel ma pubblikajtu, imma meta mbagħad taħdem ma' pubblikatur tippubblikah u jkollok il-ktib fidejk, għad niftakar sallu ċampilli Chris, il-pubblikatur tiegħi għalli iva Chris Gruppetta. Semmulu minn hawn il-Chris. Għalli lon għalli tista' tiġi għal-ktib. Ma nafx kif soqt, għalli diġa wasalt għatlu tirt. Għalix kif kellu l-ktib fidejja, ekku wieħed mill-isbaħ momenti ta' ħajti. Ekku kolli tpitter. Ekku, jena studjajt l-artifiziva, kemm ħafna forsi jaraw li nagħmel kull ħaġa barra l-artifiziva. Jena għandi sa masters, studjajt sa masters fl-artifiziva. U kellek li kollok l-opportunità li tgħid tażel pick and choose biċċa arti waħda u jellik diħa tieħodha b'xejn. Blajb Tgħidix il-Mona Lisa. Le, ħankun onest ma tantx taġobni il-Mona Lisa. Bejnietna mod jisma' naħat sewwa, waħda mill-iżjed pitturi li ma toġobniex. Nitkellem kemm ħajkollna kritika fuq għażil. Ma tiġobniex. Mhux qed ngħid li mhix tajba għax teknikament eċċezzjonali u hemm pitturi oħra ta' Da Vinci li fl-opinjoni tiegħu ma ħafna ħjar, imma ma tantx toġobni. Naħseb kieku xi waħda minn ta' Van Gogh, jiena Van Gogh jaffaxxinani u naħseb kieku tkun l-Starry Night. Nice. Wissa biha. Maġika. Film li ma titlef għattu li kieku toqgħod terġa' taraħ. Tgħidli xara nisa u brillanti. Għax dik naf brillanti. Imma dawk mhux film, dawk serje. L-iżjed nistħin ngħidha di għax għirdi pleasure tiegħi huwa Titanic. Leonardo DiCaprio. Iva, u għandu xi ħaġa dal-film illi ma nafx jew joħodni meta kont żgħir, meta kont rajtu kien impressjonani, ngħidu kif inhi. Kull minn meta taraħ l-ewwel darba. Ekku. Il-film huwa għandu xi ħaġa li jiena qatt ma kont jiena kont għad niżgħir meta ħareġ, imma qatt ma kont rajt xi ħaġa qabel. Allura dak u l-ewwel 3 films ta' Jurassic Park ma nix baqgħet narhom. Inkredibli, meta tħares lejk, vera kif qed ngħid bniedem ta' ħafna u ħafna mhux people imma facets, ħafna faċċati sbieħ li jagħmlu verament awsala sabiħa. Marlon Lon 40 sena oħra, fejn ħataraħ? Fejn tixtieq tkun? Kellu bżonn nkun għadniehom, miġuri 40 sena oħra. U kellu bżonn nkun f'daw l-studios, nkun għadni għawek, nkun għadni relevanti mal-telespettaturi tagħna tawan. Jalla nkun għadni jalla li nkunaw u jom nkun għadni xogħol ieħor, li nkun għadni nagħmel ix-xogħol minn qalbi. Jiena nħossni lucky
illi x-xogħlijiet kollha li nagħmel bħalissa huma kollha li qed sodisfazzjon. Għandek ħolma toħlom. Noħlom ħafna u ħafna mill-ħolm wettaqtu u wettaq waħda u jfaqsu xi għaxra oħra flok jonqsu. Naħseb waħda mill-ikbar ħolm li għandi huwa li l-kodba tiegħi jiġu tradotti f'lingwi differenti biex ovvjament nilħaq iżjed arrejjax il-Malti. Ovvjament huwa limitat kemm hawn nies jistgħu jaqrawh għaliex il-popolazzjoni jidikli. Allora dik waħda mill-ikbar ħolm li għandi. Kittib, awtur, pittur, kantant, bravissimu, kol għandek il-kisra vera sabiħa, vera tpaxxejt nisimek. Ma kieku kellek tażel waħda biss. Li ma tażel? Faċli din. Awtur tal-kodba. Era kollox nu biex il-għamil. Daħħar mistoqsijax. Allora meta tinti tkun qed tikteb. U rajtom kif kodba tiegħek u vera bis-sens. Kif tiġik il-muża? Jindi tal-muża ma tantx naqbel. X'taqbel titfal mużika tisma'? Ħallajlek għalfej, għaliex kieku bil-muża, kieku jien ma nagħmel xejn. Ġifieri, jiena nemmen bid-disciplina, mhux bil-muża. Nintafa' bil-qiegħda ngħid illum irrid naħdem għandi daw is-satej daw it-tlieta, ġili għandi 20 minuta biss ikolli nikteb speċjalment ikollok xi deadline ikollok tikteb. Ħafna drabi taf x'nitfa' flok mużika għax inkelli nispiċċa nkanta għax jiena tikteb kanta. Ekku, nitfa' white noise jgħidu li jew xi xita jew riħ għax iħossu jirrilassani. U l-aħħar mistoqsija nistaqsuha lil kull personalità li kolli hawnhekk. Immaġna 100 sena oħra tifel u tifla żgħira ssib ktieb ta' personalitajiet Maltin tas-seklu tagħna. Tiftaħ u ssib Lon. Kif tixtieq li tkun id-deskrizzjoni tiegħek? Naħseb Lon li nisperaw li ħallejt ħaġa warajja. U jiena konvint illi ħatħalli u tħalli diġà ħafna affarijiet warajk. L-isbaħ ħaġa però hija l-karattru sabiħ li għandek, Ron, nixtieq ngħidilek illi minkejja dawn it-talenti kollha li għandek tibqa' dejjem saqajk mal-art li tagħmlek verament artist ta' veru. Ifhem di ta' saqajja mal-art jiena nemmen illi aħna taħt l-istess semedin u aħna ġifieri Alla toqgħod tikbirlek rasek jew tħossok li xi ħaġa għax tidher fuq it-televiżjoni jew xi pubblikajt ktieb ġifieri. Lon, grazzi ħafna. Grazzi ħafna, Ġewżef. Ħadd biex ħafna intervista. Kelli xi ngħid u nistajt nibqa' nasada fil-għodu għaliex bniedem verament interessanti ma taf il-ħin kif taf intimi bħali fuq televiżjoni u minn hawnhekk ngħaddu issa għal rock noħra fil-programm tagħna Aranissa. U bil-ħaq għandna il-pendent ta' Aranissa limited edition intuħ biss lill-protagonisti tagħna u nadulek verament. Grazzi ħafna minn qalbi. Grazzi lilek. Ħanaraw issa xi miss f'Aranissa. Naraw ftit.